fil-konferenza tal-Partit Laburista, ġid diskussa l, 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 l possibilità ta' emenda kostituzzjonali biex din tirrikonoxxi dritt tal-inklusività tal-arti u l-kultura. Bittema nġeddu ħidmietna fl-arti u l-kultura, l-attività laqat professjonisti mill-qasam fostom l-esperta Sara Lizammit li sostniet li, li fil-15 sena ta' esperjenza tagħha, dan il-qasam avvanza b'mod sinifikanti. Għawn tkellem ukoll il-kompożittur il-tinżarb li wera sodisfazzjon li aktar persuni qed jibnu karriera f'dan il-qasam. L-antropologa Dr. Rachel Chicluna sostnit li b'xorti tajba s-settur tal-arti u l-kultura huwa wieħed voċiferu pajizna u li l-pandemija uriet li dan is-settur huwa wieħed fost l-aktar reżiljenti. Michael Spanjol, lettur fl-Università ta' Malta, spiega li jemżon li mal-arti maltija tiġi enfasizzata l-lingwa tagħna n li ridu in-saxhu l-prodott malti, ġvid naraw ħafna fejna fin fil-mużika, fil-kamp teatrali, fħafna osmoħrajn, naraw produzzjoni bil-malti jizdijdu. Imma il-kvantita mux bil-forsi rifletti l-kualita, ġvid naħd miktar n fuq il-tahriċ ta' lirika miktuba tajje bil-malti, ta' produzzjoni teatrali miktub bil-malti.